Illum minflok l-istorja u t-testimonjanza li s-soltu waslulkom ser ninaqdu f'kollegament dirett minn Għawdex ma' Father Joe Libreri Franġiskan Kapuċċin. Father Joe ser ikellimna kif ukoll jgħaddilna xi tarif interessanti dwar ċertu Fra Paskal li kien għex bejn l-1869 u l-1937. Dan il-Brother Franġiskan Kapuċċin miż-żebbuġ Għawdex kien għex ħajja ta' faqar u ta' qdusija u kien maħbub minn ħafna u ħafna nies. F'ħajtu Fra Paskal kien l-għena tiegħu li jgħin lill-foqra li ta' kuljum kienu jmorru jħabtu l-bib tal-kunvent għall-karità u għall-ikel. Father Joe Libreri li bħalissa jinsab diġà fuq il-linja huwa l-gwardjan tal-Fraternità Franġiskana Kapuċċina ġewwa ir-Rabat Għawdex u huwa wkoll il-viċi postolatur responsabbli mid-devozzjoni lejn Fra Paskal. Insemmulek Father Joe. Nsellemni l-kom ukoll, Nsemmulek. Brother Hayden. Nirringrazzjawk li anke aċċettaj din l-istadina tagħna. Propju waqt dal-programm li qegħdin nitkellmu anke fuq it-talb ta' interċessjoni naf li hekk diversi nies jiġu anke jitolbu fuq il-qabar ta' Fra Paskal hemmhekk, forsi tista' tgħidilna daqsxejn ftit informazzjoni qabel ngħaddu anke ftit l-ispiritwalità ta' Fra Paskal. Xi tarif xkejken hekk fuq Fra Paskal? Tajjeb. Ekku, Fra Paskal kif nafu aħna twilet fi żebbuġ Għawdex fl-10 ta' frar, ġifieri festa tan-nawfraġġju ta' San Pawla, kif għattu intom fl-1869. Dik il-ġurnata stess ġie Muhammed u ġenituri tiegħu taħu l-isem ta' Salvu, Mikiel u Giuseppi, imma kienu jgħidulu l-isem ta' Salvu. Ġenituri tiegħu li kienu ġenituri twajbina, missieru kien ismu Giuseppi u ommu Rosa mix-xahar Għawdex. Dana Salvu kien ir-raba wieħed minn familja kbira numeruża, kienu 13 il-laħwa. Għax kien tifel tal-affarijiet tiegħu miġbur ħafna, jħobb il-familja, meta beda jitfarfar ftit beda jgħin il-missieru fix-xogħol tal-għalqa. Però dejjem kien juri interess li meta jikber isir reliġjuż. Kien jogos ħafna dana Salvu meta ġewwa iż-żebbuġ Għawdex kien jara l-Fra Kapuċċin imur jiġbor ċirka. U xi ħaġa li kienet timpressjona ħafna l-figura tal-Fra Kapuċċin. Meta sar ġuvnot ġie jgħix ġo Rabat Għawdex mat-tiju tiegħu fiż-żona magħrufa bħala l-Bellija, hija żona viċin il-kunvent tal-Kapuċċini. U allura iktar saħħaħ il-vokazzjoni tiegħu u deret biċ-ċar li xtaq li jsir Kapuċċin. Bil-kuntatt li kellu mal-Kapuċċin b'mod aktar fil-viċin billi kien jisma' l-quddies jirċievi s-sagramenti fis-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja. U għalhekk ġara li fl-24 ta' Diċembru tal-1890 lejlet il-miliet dana Salvu libes il-labtu Kapuċċin fis-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja. U minn dakinhar l-isem tiegħu minn Salvu sar Fra Paskal minn Għawdex. L-isem Fra Paskal ġibgħut lilu għal San Paskal Bajlon li kien Franġiskan ukoll, devot kbir tal-Ewkaristija u li l-Papa Leon 13 dana San Paskal Bajlon kien għamlu patrun tal-Kongressi Ewkaristiċi. Il-ħajja prinċipali tiegħu ta' madwar 47 sena nistgħu ngħidu li għexa f'dan il-kunvent ta' Għawdex Fra Paskal, però għamel sena fil-kunvent tal-Kalkara bħala novizz u madwar sentej jew tlieta fil-kunvent tal-Furjana fejn kien joħsib anke il-Madonna, il-grotta tal-Madonna tal-Urs fil-Furjana. Il-kpija komplementa ħajtu qatt tagħha f'dan il-kunvent. Kellu ħafna ministeri, però l-iktar ministeri li kellu juxwetta bħala reliġjuż kien dak ta' ċirkatura, ġifri li jmur jiġbor il-karità minn dara l-oħra f'kull villaġġ u raħal ġewwa Għawdex u kien joħosib ukoll il-Knisja meta jirritorna l-kunvent. Dawn iż-żewġ xogħlijiet sejħulhom apostolat, wieħed barra fil-kuntatt man-nies meta kien imur jiġbor il-karità u l-ieħor appostolat fil-Knisja anke matħut u l-patrijiet enuħ ħafna biex jgħix il-ħajja tiegħu reliġjuża.
Naturalment bħala reliġjuż kien jistinka ħafna biex ikun bnidem ta' eżempju tajjeb, eżemplarjali kemm għal patrit sħabu, kemm ukoll anke għan-nies li magħhom kien jintaqa' fit-triq. Però din l-forza ta' dusija li kien jgħix dan Fra Pascal kien iġiba mill-Ewkaristija. L-Ewkaristija li kienet l-iktar ħaġa importanti għax kien jemmen li dan is-sagrament tal-imħabba irid itih il-qawwa biex jgħix il-professjoni reliġjuża tiegħu tal-faqar, kastità u ubidjenza. Kien jibda l-ġurnata bismih tal-quddis għax bħala sagristan barra li kien joħsib il-Knisja, allura kien jgħin il-quddis kollu li kien isir fil-kappella fil-Knisja li dak iż-żmien il-quddis kien ikun bil-Latin, ma kienx hawn il-konċelebrazzjoni, aw kien hawn komunità kbira ta' patrijiet, allura kien isir ħafna quddis fl-artalli tal-ġnub u huwa bħala sagristan kien jgħin il-quddis ukoll regolarment. U din id-devozzjoni mbagħad tal-Ġesu Ewkaristija kien ikompli juruha u matul il-ġurnata. Kemm billi kien jitlob mal-patrijiet u anki fil-ħivat tiegħu. Naraw fil-ħajja tiegħu li matul il-lejl waqt il-patrijiet kienu jkunu rieqdin u kienu jħobb iqum għal diversi drabi biex jagħmel vista lil Ġesu sagramentat u jiċċekkja anki l-amperi jara kux mixawla. L-istant kellu din l-devozzjoni tant qawwija qatt ma xtaq iħalli lil Ġesu waħdu. Kien jemmen li matul il-jum ħafna nies kienu aduraw l-Ewkaristija ma matul il-lejl billi kulħadd imur jistrieħ jimtet jorqod, allura kien iħossi l-ħtieġa li huwa għandu jmur jadura lil Ġesu Ewkaristija. Bħala riżultat ta' dan kellu rispett u mħabba wkoll lejn is-saċerdot Fra Pascal. Għaliex kien jemmen li s-saċerdot huwa l-persuna li l-mulej ta' l-awtorità li jkonsagra l-ħobs u l-inbit fil-ġisem u d-demm ta' Ġesu. Għalhekk kien jirrispetta ħafna lis-saċerdot. Naqraw episodju ħelu ħafna fil-ħajja ta' Fra Pascal li meta kien ingħadda fil-Knisja kien iħobb jenża' s-sandli. U darba fost l-oħrajn wieħed student għallu għaliex Fra Pascal tenża' s-sandli meta tnadda fil-Knisja. U Fra Pascal wieġbu hekk. Għallu ma tafx illi meta Alla kellem lil Mosè għallu enża' l-qor minn riġlejk għax dal-post huwa qaddis. U Fra Pascal wieġbu kemm hi qaddisa u mqazza iżjed il-Knisja llum bil-preżenza ta' Ġesu Ewkaristija fit-tabernaklu. Hawnhekk kellu jesprimi ġifieri b'dan il-mod il-fidi kbira li kellu f'dan is-sagrament tal-imħabba. Naturalment Fra Pascal fil-ħajja tiegħu in-nies kienu josservaw li fih kienu jaraw xi ħaġa speċjali, xi ħaġa iktar minn ħaddieħor, minn reliġjużi l-oħrajn. U kienu jħarsu lejh bħala persuna qaddisa. Għaliex kienu jaraw dejjem miġbur fit-talb, anke fit-triq, bil-kuruna ta' Rużarju f'idejh, jitlob jgħid ir-Rużarju. Għaliex devozzjoni oħra li kellu kienet lejn il-Madonna, propju taħt it-titlu tal-Madonna tal-Grazzi. Kien jagħmel il-Madonna hija l-medjatriċi bejn Alla u l-bniedem u li permezz tagħha il-bniedem jistjaqla ħafna grazzi. U anke ħabba l-fatt li propju s-santwarju ta' hawnhekk tal-Knisja tagħna huwa dedikat lill-Madonna tal-Grazzja. Allura kellu devozzjoni speċjali lejn il-Madonna taħt dan it-titlu. Meta miet Fra Pascal li allura ħabba l-marda tiegħu minkejja li huwa xtaq joqgħod fil-kunvent u jmut fil-kunvent ħtieġu li jmur l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. U meta tħabbret il-mewt tiegħu fit-18 ta' Mejju tal-1937 li kien aħna l-Kapuċini konna din nagħmlu l-festa ta' San Felice minn Cantalice li huwa l-ewwel qaddis Kapuċin u li kien fratellajk ukoll. U sallu funerali kbir, ħafna nies attendew għalih u l-kol bdew jgħidu mitqaddis li Kapuċini se jiżvojta. Issa li miet Fra Pascal, tant kienu jemnu fih. Li anke mbagħad wara l-mewt tiegħu
ħafna nies kienu jiġu jitolbu għaliex f'Rabascal indifen fil-kripta tagħna li għadha parti mill-Knisja ta' dan is-Santwarju tal-Madonna kienu jiġu jitolbu hawnhekk fuq l-abar tiegħu kienu jirrakkuntaw li qed jaqlaw diversi grazzi bl-interċessjoni tiegħu. U ġara li 16 sena wara, ġifieri fis-6 ta' April tal-1953 fil-preżenza tal-Isqof ta' Għawdex, Monsignor Giuseppe Paċ u tal-Provinċjal tal-Kapuċċini dak iż-żmien Patri Piet Mamo, saret ir-rikognizzjoni tal-fdal tiegħu, ġifieri infetaħ il-qabar tiegħu, ġie rikonoxxut il-fdal tiegħu u ħaġa tal-iskantament sabu li wara 16 sena il-ġisem tiegħu kien baqa' f'kondizzjoni tajba ħafna. U allura mbagħad ġie merfuh u poġġew ġo tebut ta' Żingu li ġie siġillat u timbrat mit-timbru tal-Provinċja tal-Kapuċċini.